Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Awtorità tal-Ippjanar qed tippubblika proposta ta' linji gwida tad-disinn li se jiddiriġu kif jiġu evalwati l-applikazzjonijiet għall-iżvilupp ta' faċilitajiet ta' kremazzjoni waħedhom. Dan sar fi sforz sabiex jiġi evitat li jkun hemm pressjoni għall-estensjonijiet taċ-ċimiterji eżistenti mal-medda ta' żmien. 4 snin ilu il-Parlament approva liġi mresqa mill-Gvern bilan li għall-ewwel darba f'pajjiżna il-proċess ta' kremazzjoni jsir legalizzat u regolat permezz ta' liġi li tirrispetta l-għażla personali tal-bniedem. Il-perit Joseph Scalpello mill-Awtorità tal-Ippjanar qal lil One News li r-reviżjoni tal-politika tispeċifika li krematorju li ma jkunx se jifforma parti minn ċimiterju eżistenti jista' jiġi kkunsidrat biss jekk ikun barra miż-żona tal-iżvilupp, iżda sa kilometru u nofs mill-konfini taż-żona urbana prinċipali għal Malta. Daw il-linji gwida dwar il-location tal-krematorji jistabbilixxu prinċipju li dawn jekk se jsiru Malta għandhom ikunu 1.5 kilometri l-bogħod miż-żona urbana prinċipali. Ovvjament dana biex ma jkunx hemm tifrix ta' dal-iżvilupp u jkunu dejjem viċin il-popolazzjoni. L-istess prinċipju għal Għawdex. Għawdex qed ngħidu li l-aħjar post fejn jistgħu jsiru huwa fiż-żona tar-Rabat u x-Xewkija. Il-krematorji mhux se jkunu permessi f'siti skedati, kull wieħed għandu jkollu żona fuq quddiem maħsuba għal parking, bini għaċ-ċerimonja fuq ġewwa u spazju ta' barra maħsub għat-tifrix tal-irmiet. Il-bini dedikat għaċ-ċerimonja ma jistax ikun aktar minn 500 metru kwadru u għandu jkun jinkludi mortwarju, kamra tal-wiri, kamra tal-kremazzjoni u faċilitajiet oħra relatati. B'mod ġenerali, id-disinn għandu joħloq struttura ta' profil baxx iżda attraenti, bi profili jkun jaqbel mal-post u l-inħawi tiegħu. Krematorji elettroniċi huma preferuti u l-krematorji għandhom ikunu mamra bl-aqwa sistemi disponibbli ta' teknoloġija ta' filtrazzjoni u tnaqqis ta' tniġġis. F'każ ta' waqfien tal-użu bħala krematorju, il-bidla tal-użu għall-użu ieħor tal-art hija settamente projbita sakemm ma tkunx tinvolvi r-reabilitazzjoni tas-sit għall-istat naturali tiegħu. Ir-reviżjoni tal-politika tista' titniżżel mill-website tal-Awtorità tal-Ippjanar. Id-Deputat Direttur tal-Awtorità tal-Ippjanar qal li l-Awtorità tistieden individwi u organizzazzjonijiet biex jibgħatu s-sottomissjonijiet tagħhom relatati ma' din ir-reviżjoni. Il-Perit Scalpello spjega x'se tkun il-ħidma tal-Awtorità wara li jgħalqu s-sottomissjonijiet fl-aħħar ta' Marzu. Wara Marzu mbagħad aħna nieħdu into account il-submissions li nkunu rċivejna, jekk ikun hemm bżonn xi update tal-policy dina ssir. Mbagħad aħna nagħmlu rekomandazzjoni lill-Ministru biex ikun jista' japprova u kif japprova mbagħad tidħol fis-seħħ. La darba tkun daħlet fis-seħħ il-policy nistennew mbagħad l-applikazzjoni għall-iżvilupp tal-krematorja.